Rabja kbira fost diversi sidien ta' negozji li għandhom l-imħażen tagħhom fi treqa li hemm ħdejn triq it-Tiġrija fil-Marsa. Dan kif Infrastructure Malta ħabbret li se tkun qed tagħlaq din it-treqa minħabba ħruġ perikolus minn diversi vetturi li għamlu użu minn din iż-żona, iżda ma offrit ebda alternattiva. Jidher din id-deċiżjoni ttieħdet mingħajr ma saret ebda konsultazzjoni ma' sidien ta' negozji li għandhom l-imħażen tagħhom f'din it-triq. NetNews kellem ma' dawn is-sidien li esprimew ir-rabja tagħhom għal din id-deċiżjoni. Wow! Insax tal-Malta tabda minn fuq ir-robina minn fuq kulħadd, mela aħna maħniex nies bejjem. Jien għandi x-xogħol ordnat minn barra, għad għandi ġiex containers jekk se jalqu triq. Nissuġġerixxi lil tat Transport Malta issa li ħadu d-deċiżjoni jgħiduli fejn ħan istorjhom. Barra xogħol li għandi hawn jgħiduli tat Transport Malta kif se noħroġ da xogħol minn hawn. Dawk l-affarijiet illi naħseb jien fl-2020 ma jsirux. Mela di triq jessara jenna, di triq ilha mit-sena miftuħa. Int biex talaqtiq mhux mill-lum għal-għada, tittipjana. Deċiżjoni se taffettwa wkoll lejxin tagħhom u tal-impjegati li jaħdmu magħhom. It-tmiem tal-lejxin tiegħi jien għalija, għax jiena minn hawn qed ngħixu. Jien għandi dejjem mal-bank, għandi 20,000 kirrijiet hawnhekk, minn fejn ħallasom dawn l-affarijiet jiena. Illum, fortunatament jien personali għafżajt ġiġa l-ħaddima tiegħi illi jekk ħajalqu t-triq ħajkoll intemmilhom il-ġob. Il-ħobża ta' kuljum. Bis-sidien jistqarru li l-gvern qed jgħaddi romblu minn fuq kulħadd. Għax jew qed ngħaddu minn fuq kulħadd bħal Bowser, jew bħal Romblu, jew inkella ġejna għar minn daw tat-Taliban. Kulħadd jgħaddi minn fuq kulħadd daw. Deċiżjoni oħra li mistennija tittieħed hija li se jitneħħew it-traffic lights li hemm fit-triq prinċipali. Dan ukoll se joħloq inkonvenjent kbir lir residenti li joqogħdu biswit din it-triq. Aħna minn fejn ħanaqsmu? Jiena hawn joqogħdu l-anzjani, waħda minnhom jiena. Issa jien minn fejn ħanaqsam u naqsam minn nofs it-triq. Jiena nifhem li dawn in-nies għandhom bżonn li jaraw se jagħmlu għax dawn issa ġew qishom maqfulin ġo djarhom wara li għaddit il-pandemija tal-Covid. U tneħħilna l-lights u l-anzjani li għandna wara xa jagħmlu bihom. Koll anzjani hawn 88 sena. Iridu jibgħatuhom jagħmlu kilometru biex jiexu ħobża ta' kuljum, da ma jistax ikunu. Ma jistax ikun għodu ħanibqgħu hekk aħna, xi ħaġa jrid isir imma. Jew xi ħaġa jrid isir. Persuni oħra li għandhom l-imħażen tagħhom f'żona industrijali fil-viċinanzi uraw ukoll it-tħassib tagħhom għan nuqqas ta' aċċessibilità kif ingħalaq parti mid-dħul għat-triq minn fejn joperaw.